Is-sena li għaddiet in-nefqa tat-turisti f'pajjiżna laħqet il-livell rekord ta' kważi 4 biljun euro, skont ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li ġew ippreżentati l-ħamis filgħodu f'konferenza mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA, fejn ukoll tħabbret l-Istrateġija Nazzjonali għas-snin 2027-2036. In-nefqa mit-turisti li fl-2025 ammontaw għal iżjed minn 4 miljuni fisret żieda ta' 18.6% fuq sena qabel u 44% aktar meta mqabbel mal-2023. Dan hekk kif il-medja l-kulturist żdiedet għal 971 euro minn 924 euro fl-2024. Jirriżultaw wkoll li b'aktar minn 25 miljun lejl il-Gżejjer Maltin irreġistraw l-akbar żieda fl-Unjoni Ewropea fit-tul li għadu turisti. Dan kien 11% aktar fuq sena qabel għal pajjiżna, differenti mill-medja Ewropea li żdiedet biss b'2%. Waqt li żieda fl-ammont ta' turisti fil-pajjiżi Ewropej naqset, f'Malta ġiet irreġistrata żieda ta' 17% fl-aktar xhur normalment kwieti bħax-xitwa. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Borg esprima determinazzjoni tal-Gvern li jkompli jmexxi l-industrija lejn reżiljenza fit-tul, sostenibilità ambjentali, esperjenzi ta' valur miżjud tal-viżitaturi u kollaborazzjoni iżjed b'saħħitha mal-komunitajiet. Dr. Borg qal li l-azzjonijiet li ħal-Gvern fl-aħħar snin poġġew isem Malta fuq il-mappa globali tat-turiżmu, b'industrija li qed tbiddel pass maġġel fid-direzzjoni tajba, hekk kif ippjanat fl-istrateġija tat-turiżmu u kif propost fil-Viżjoni Malta 2050 fejn jiġu attirati iżjed turisti ta' kwalità li lesti jonfqu aktar għall-esperjenzi uniċi li joffru l-Gżejjer tagħna. Fakkar kif Malta qed issaħħaħ il-konnettività, inkluż kif Ġunju li ġej se jibdew it-titjiri diretti minn u lejn New York fl-Istati Uniti tal-Amerika. Naraw il-kwalità tal-post li ser nilqgħu fih lit-turist u mhux il-kwantità. Nonfqu jew ninvestu aħjar il-marketing mhux parties fix-xhur tas-sajf iżda rridu nimmarketjaw iżjed l-istorja, is-siti storiċi li għandu pajjiżna, ninvestu fi proġetti bħalma qed nagħmlu tablu l-Agbun, ħalli nirrihabilitawhom, ħalli nippreservawhom għall-ġenerazzjonijiet ta' warajna, il-tisbieħ u riġenerazzjonijiet bħal pjazza ta' Buġibba, iżda wkoll fuq kollox ir-rispett lejn il-komunitajiet. L-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti l-MHRA laqgħet b'sodisfazzjon ir-riżultati turistiċi u qalet li dawn huma xhieda ta' viżjoni fit-tul, investiment kontinwu u ħidma kollettiva minn dawk kollha involuti. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li dawn iċ-ċifri jikkonfermaw li l-istrateġija tal-Gvern frott ta' snin ta' ppjanar u koordinazzjoni qed tkun effettiva. Sa dan it-tant dwar l-Istrateġija Nazzjonali Turistika l-ġdida mħabbra l-ħamis, id-Deputat Kap Eżekuttiv tal-MTA Leslie Vella tenna li din se tkompli tibni fuq dik ta' qabel li tneddiet fl-2021. Minkejja l-isfidi ta' dak iż-żmien, Vella tenna li d-dokument ma kienx jiffoka biss fuq l-irkupru tas-settur, iżda inkluda pjan ambizzjuż biex jinbeda proċess ta' tiġdid fuq pedamenti sodi u llum qed jinqatgħu ir-riżultati. Enfasizza li dan it-tkabbiru wkoll grazzi għal netwerk estensiv ta' konnettività bl-ajru u sforzi biex l-attività turistika tinfirex tul is-sena kollha. Ir-riżultati li ksibna fit-turiżmu f'dal aħħar snin, speċjalment wara l-COVID, kien ta' rikuperu qawwi ħafna. Fil-fatt qegħdin neċċedu x-xejriet globali u x-xejriet Ewropej fil-turiżmu. Sirna destinazzjoni ewlenija li tattira ħafna turisti u wasal iż-żmien li nirrevedu l-istrateġija tagħna, ħankomplu nibnu fuq dak li hu pożittiv, ħalli nsaħħu l-kompetittività tal-pajjiż u nkomplu nkunu destinazzjoni ta' suċċess sa' snin li ġejjin. Din l-istrateġija l-ġdida għal daqstant issa se tkompli tibni favur iżjed turiżmu ta' kwalità.